b'effett immedjat qegħdin inħabbru posponiment tal-ħlas tal-kontijiet li jiġu dovuti fix-xahar ta' Marzu u April. Minn dik l-ewwel għajnuna sal-lum, il-Gvern ta' aktar minn 814 miljun euro lil familji u n-negozji fi żmien ta' sfida li bosta ġenerazzjonijiet fid-dinja qatt ma raw bħala jew għexu. Tarif li kiseb One News juri sensiela ta' nefqiet f'miżuri li bihom il-Gvern wieżen lil familji u n-negozji waqt pandemija. L-akbar miżura anke f'termini ta' nfiq u li salvagwardjat il-ħobża ta' kuljum ta' eluf ta' familji kienet l-għajnuna tal-Gvern fil-ħlas tal-pagi. F'sena b'mod komprensiv fuq il-Covid Wage Supplement, il-Gvern nefaq aktar minn 373 miljun euro u stmat li kważi mal-100,000 impjieg ġew salvati bis-saħħa tal-Wage Supplement biss, fejn in-negozji affettwati irċivew sa massimu ta' 800 euro fix-xahar għal kull ħaddiem irreġistrat magħhom. L-għajnuna li għadha kemm ġiet estiża mistennija tlaħħaq is-600 miljun euro sa tmiem din is-sena. Fil-fatt il-Covid Wage Supplement ġie estiż sa Ġunju, iżda n-negozji l-aktar milquta mill-pandemija nagħta s-serħan il-moħħ li din l-għajnuna ser tibqa' tasal għandhom sa tmiem din is-sena. In-nefqa tal-Gvern għall-għajnuniet kollha li kważi tqarreb lejn il-biljun euro kienet tinkludi wkoll 43 miljun euro fil-vouchers li nataw lil kull min kellu 16-il sena jew iżjed. Dawn il-vouchers kienu taw injezzjoni qawwija lin-negozji, tant li żieda fid-domanda domestika għamlet tajjeb għal nuqqas fl-andament turistiku minħabba l-pandemija. Mit-tarif li ksibna jidher li nefqa notevoli oħra f'sena kienet fil-Ministeru tas-Saħħa b'mod partikolari fuq affarijiet marbuta mal-pandemija. Hawnhekk il-Gvern nefaq ftit aktar minn 74 miljun euro biex fost l-oħrajn jinxtara l-biss protettiv u apparat li jintuża t-testijiet tal-COVID-19. Dan intuża fost l-oħrajn mill-infermiera u x-xjentisti li taw u għadhom jagħtu sem qawwi waqt il-pandemija. Nefqiet oħra favur il-ħaddiema u n-negozji kienu jinkludu l-ħlas tal-lif tal-kwarantina u differiment tal-ħlasijiet tat-taxxa. Dawn kienu jammontaw għal 3 miljun u nofs euro u 186 miljun euro rispettivament. Il-miżura ta' refużjoni ta' 50% fuq il-kontijiet tad-dawl għan-negozji u dik tas-sussidju fuq il-kirjiet ta' postijiet użati minn negozji li kienu tħabbru fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ukoll fissru nefqa importanti għall-Gvern. Minn dawn gawdew primarjament 16,000 negozju mir refużjoni tal-kont tad-dawl u b'kollox il-Gvern nefaq kważi 3 miljun euro. Il-Gvern iddedika wkoll 14 miljun u nofs euro f'benefiċċji soċjali marbuta mal-pandemija li ħarġu mill-Ministeru għas-Solidarjetà Soċjali. Fost l-oħrajn persuni b'diżabilità li jaħdmu u li huma meqjusa vulnerabbli baqgħu jirċievu dħul tagħhom anke jekk ma setgħux imorru għax-xogħol. Ingħatat ukoll għajnuna lil min kellu jipposponi t-tieġ minħabba miżuri marbuta ma' trażżin tal-imxija u anke l-għaqdiet volontarji ħadu aktar minn miljun euro bejniethom wara li wkoll ġew affettwati mill-pandemija.